Il-proġett tal-mini ta' Santa Luċija laħaq tragward importanti ieħor, hekk kif il-kuntratturi ta' Infrastructure Malta bdew qegħdu f'posthom l-ewwel ħitan li se jiffurmaw il-qafas tal-mini. Il-proġett qiegħed isir b'investiment ta' 20 miljun euro. Il-ħitan huma magħmulin minn blokki għolien tal-konkos li qed jiġu manifatturati b'diżinn apposta għal dan il-proġett f'impjant lokali. Il-mini se jiffurmaw konnessjoni diretta bejn Vjal Santa Luċija u Triq tal-Barrani. Dan sabiex titnaqqas sostanzjalment il-konġestjoni tat traffiku fir-roundabout fit-tarf tat-tela magħrufa bħala tal-Addolorata, fejn ta' kuljum jgħaddu eluf ta' vetturi. Issa wasalna f'fażi interessanti fejn bdew tilgħin ukoll ir-retaining walls. Dan il-proġett huwa proġett ambizzjuż, huwa proġett li mhix skont l-iskeda tal-ħin tiegħu u nħarsu l-qudiem sabiex ikun komplut matul il-xhur li ġejjin. Ix-xogħlijiet ta' tħaffir tal-mini b'tul ta' 90 metru l-waħda miexi b'ritmu tajjeb ukoll. Ħdejhom se jinbnew rampi ta' 130 metru l-waħda biex jaqdu l-mini maż-żewġ toroq arterjali. Fuq il-mini se tinbena mill-ġdid ir-roundabout b'diżinn ġdid li jipprovdi aċċess seħfef u aktar sigur li residenti ta' Santa Luċija raħal ġdid u ħaltar xien. Il-proġett beda f'Novembru li għadda u qiegħed jikkumplementa x-xogħlijiet li qegħdin isiru iktar l-isfel fil-junction tal-Marsa. Rajna imma illi kma nintervjenux f'Santa Luċija konna ser nipposponu dik l-sfida. U allura il-mini li qed isiru investiment ta' 20 miljun euro sabiex in-nies ta' Santa Luċija ta' ħaltarxin ta' raħal ġdid ikunu jistgħu jkomplu l-vjaġġ tagħhom b'mod aktar tranquill. Il-proġett jinkludi wkoll il-bini mill-ġdid tal-modija l-ġiri li hemm fil-viċinanzi, flimkien ma' t-tip tas-subway ta' Triq tal-Barrani biex tkun aċċessibbli wkoll għaċ-ċiklisti u persuni b'diżabilità. Għaċ-ċiklisti se tinbena korsija ġdida r-roti li se taqqad Santa Luċija mal-Marsa. Bħala parti mill-proġett qed tinbena wkoll mina oħra sabiex minna jgħaddu l-konnessjonijiet tal-elettriku u servizzi tat-telekomunikazzjoni u l-internet li sal-lum kienu mirduma fit-triq. Infrastructure Malta qed tistima li l-proġett mistenni jkun lesta l-aħħar ta' din is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.